Bonġu lil kulħadd, video li qed jiġi rikordjat is-sibt bil-lejl wara ir-rebħa ta' 3-1 li Inter ksibna kontra Bologna. Video li intom qegħdin taraw ovvjament mill-ħadd fil-għodu l-qoddim. L-aħbar tal-ġurnata, sinjuri u sinjuri, hija illi ir-ritorna lura Achraf Hakimi. Anzi, ir-ritorna lura Freċċa Rossa Achraf Hakimi. Hakimi l-lum mill-loba kbira, mill-żewġ goals. Kien il-ħin kollu hemm fażi offensiva, fażi defensiva. Fl-opinjoni f'qira mumni tiegħi kien l-aqwa plejer tal-logħba bentornato Achraf. Nispera illi issa rkuprejt tal-kollox mill-intoppi li kellek. Let's get going illa li għandna bżonnok. Bilħaq qed insemmu doppjetta ta' Hakimi, x'assist tagħmel Brozovic l-aħwa, un assist kif jgħidu t-Taljani għal Baċo. Kien assist tajjeb u anki l-gol ta' 2-1 li ġi fl-aħjar moment possibbli għal daqstant bravo Brozzo illi irnexxielek ukoll tiskurja, anzi tat il-passaġġ, dak il-passaġġ samuħu kollha l-assist ta' 2-1 ta' 2-6, skużawni. Il-gowl li ieħor kif mistenni ġie magħmul minn dak il-qasqus illi jiġib l-isem ta' Romelu Lukaku musat. Ninħela fis-soltu diskorsi però fuq. Issa d-domanda hija din. Fil-fatt anke wkoll ma l-ħbib llum kont qiegħed nara l-logħba magħhom. Kena diskussjoni jekk Hakimi huwiex iżjed validu li tibdih mill-bidu jew nkella illi jiddaħlu fit-tieni taqsima u itik il-kub da grass. At this point ħanejdu hekk wara l-logħba tal-lum naħseb illi xorta Hakimi għandu jkun il-plejer titolari. Għaliex, let's face it, mir-right wing backs li għanna u l-aħjar plejer illi hemm. Il-passaġġi, il-veloċità, kien għandu dawk l-ingredienti li jistaw effettivament jagħmlu id-differenza kollha fl-skwadra. Mill-bqija Inter tajba ħafna, l-lum vera li kellna ċans ukoll niskurjaw tlifna xtiblalen imma ngħidu hekk illum ma rridux ingergu rebħa tajba, issa rridu nkomplu nibnu fuq dik ir-rebħa tal-inqas fil-kampjonat. Fadlilna 4 logħbiet li huma qabel il-waqfa tal-miliet li huma Cagliari nhar il-ħadd li ġej u mbagħad għandna Napoli fis-16, Spezia fl-20 u Verona Inter fit-23. Nixtieq ikun rebħuhom l-4 li huma ħalli għall-inqas inżommu l-momentum u nitfaw taħt pressjoni lil ġirien illi sfortunatament jidher li ma jistgħux ifallu kolb imġiddem. Spunt ieħor li rrid tinqajjem illum minn din il-logħba kienet l-enneżima daħla fil-90 minuta ta' Christian Eriksen fl-azzjoni. Let's face it, Conte qed jipprova jagħmilha. Qed jagħmillu ċara isma' inti m'intix fil-pjanijiet tiegħi, issa żjed minn qatt qabel. Għax dan manuvri huma manuvri ċari li jridu jumiljaw il-plejer. Ejja nibdew naħsbu għal Inter mingħajr Christian Eriksen. Hija ħasra għaliex il-maestro huwa plejer ta' talent, iżda għas-sistema ta' Conte naħseb illi l-Inter fin-nofs Conte jkun irid 3 fighters bħalmu Lager, bħalmu Gagliardini. Illum il-Lager kien tajjeb għal Bolleri m'għandniex ngergru. Jien nispera li dan ikun l-Arturo Vidal li naraw għaliex fl-opinjoni tiegħi l-esperjenza ta' Vidal se tiġina useful għal ġlieda tal-Scudetto. Konna qed ngħidu l-Brozovicijiet, il-Barellijiet, dawk huma l-players fighters illi Conte jrid fit-3-5-2 tiegħu.
U għet jittamel forsi bitluq ta' Eriksen nġibu plejer li ikun jista' jfittja s-sistema ta' Conte u li jkun jista' jaqdina, skem stennejna jaqdina Eriksen. Jiena nemmen li f'Jannar Conte se jerġa' jipprova jagħmel assalt tal-Kante ta' Chelsea. Ta' Chelsea. Mela, issa semmejt il-kampjonat u skartajt l-Ewropa. Nhar l-erba' għandna l-logħba kontra Shakhtar Donetsk. Ma tantx għandi xi ngħid fuq din il-logħba sinċerament. Raġuni għaliex jiena nemmen li jiġri x'jiġri se tkun ir-Real li ħatgħaddim għall-Borussia Dortmund Mönchengladbach, skużawni, billi jirranġaw dan id-draw. Dak il-każ I'd rather get out than play Europa League. Għaliex it-tim naħseb li jkun iżjed utli li jikkonċentra fuq il-kampjonat u fuq il-Koppa Italja, għal xejn ma ninsewx il-Koppa Italja illi dal-waqt ser tibda. Mill-bqija nispera li tal-inqas jekk għandna ninqalaw b'mod onorevoli nhar l-erba' li ġej u nistennew naraw naqra ser jiġri. Inkitbu fuq dan l-istazzjon għal iżjed video logs ta' il-kwalità, klik, għada ikollna il-video tal-Grand Prix tal-Sakir li ser ikollna l-lumme bilħaq. Ħamel parentesi żgħira. Diġà qed nisma' l-haters illi qed jippreparaw dik il-biċċa tal-video fejn qed żbatt kazz laqgħu li qed żbatax fuq ir-Racing Point u Renault. Issa iġbduha kemm tridu, imma kunu rġiel u iġbdu wkoll il-biċċa fejn jiena qed isma' it-tellieqa tfadlilha illum nifirħu imma il-gwerra tfadlilha għadna ma rbaħniex. Imma ninsab iżjed minn ċert li minnhom se tgħidu dik il-biċċa u se tiġbdu dik il-biċċa u se tiġbdu l-biċċa li jaqblilkom u għalissa naqafaw fuq Formula 1 nitkellmu għada fil-għaxija. Mill-bqija lissa klik. Segwu wkoll il-paġna tagħna ta' Facebook f'ukoll is-sit uffiċjali tagħna antonellosportsblog.wordpress.com għal dawk li huma kontenut ta' livell ġurnalistiku, ovvjament bħalma dejjem ngħid dik il-laqta ta' parti ta' li wara kollox. Issa wkoll se jibdew il-kampjonati mondjali tad-darts li ħanibdew nikkaverjaw ukoll b'mod regolari. Fil-aħħar mhux l-inqas like u follow il-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing fejn nhar il-ħamis ġej konna l-Grand Prix tal-Kanada tat-tieni kampjonat. Klik hemmhekk ukoll u kif ukoll ejjabed.com mal min irid jilgħab bl-aqwa kwoti b'mod responsabbli hemmhekk jien ukoll nagħmel diversi kontribuzzjonijiet. Kif testu minn dan kollu? Bħalma ngħidilkom ħamlu li xjaten tridu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd u bħal dejjem Forza Inter.